Kull jum jinqala każ ġdid imma daqt jagħti kollox wiċċ il-ġid. Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha li ma nistgħux aħna niġu alla bibna hekk. Aħna l-korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura. Iva smajt sew, iva smajt sew. Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew. Ejja nlaw ngħidlek jien, kwarantin flimkien. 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 Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina qabel il-korona tidħol ġo fina. Il-korona ġabet rabbil kbir iva kun ġerk li tagħti ħalqek ħin li ma tistax inti ma tagħtix kazz. Għax tal-korona inti ssir il-popat. Mela kun naf li mhux semmi switchi u kull 10 minuti jien naħsel idi. Jien korona free hu ħsieb saħħti u jekk int ma tagħtix kazz insaq il-bot minni. Ejja nlaw ngħidlek jien, kwarantin flimkien. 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 Kull jum jinqala każ ġdid imma daqt jagħti kollox wiċċ il-ġid. Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha li ma nistgħux aħna niġu alla bibna hekk. Aħna l-korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura. Iva smajt sew, iva smajt sew. Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew. Ejja nlaw ngħidlek jien, kwarantin flimkien. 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 Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina qabel il-korona tidħol ġo fina. Il-korona ġabet rabbil kbir iva kun ġerk li tagħti ħalqek ħin li ma tistax inti ma tagħtix kazz. Għax tal-korona inti ssir il-popat. Mela kun naf li mhux semmi switchi u kull 10 minuti jien naħsel idi. Jien korona free hu ħsieb saħħti u jekk int ma tagħtix kazz insaq il-bot minni. Ejja nlaw ngħidlek jien, kwarantin flimkien. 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 Kull jum jinqala każ ġdid imma daqt jagħti kollox wiċċ il-ġid. Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha li ma nistgħux aħna niġu alla bibna hekk. Aħna l-korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura. Iva smajt sew, iva smajt sew. Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew. Ejja nlaw ngħidlek jien,
ħanajlek jien Quarantine flimkien Ejjellaw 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 ħanajlek jien Quarantine flimkien Yo, ejja law, ħalli namlu l-kwarantina Għamel il-korona, titħol ġo fina Il-korona ġabet rabbil kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax, inti ma tatix katz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li musemmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free, nħuħsib saħti U jekk int ma tatix katz, insaq il-bot minni Ejjellaw ħanajlek jien Quarantine flimkien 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 Kull jum jien għala kaxdit Imma daqt jgħaddi kollox bwiċ il-ġid Iksira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba Li ma nistawx aħna ninġu għalla bibna ek Aħna korona rridu najdula Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-ġirtana Iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, Iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejjellaw ħanajlek jien Quarantine flimkien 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 Yo, ejja law, ħalli namlu l-kwarantina Għamel il-korona, titħol ġo fina Il-korona ġabet rabbil kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax, inti ma tatix katz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li musemmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free, nħuħsib saħti U jekk int ma tatix katz, insaq il-bot minni Ejjellaw ħanajlek jien Quarantine flimkien Ejjellaw ħanajlek jien Quarantine flimkien Mela, sinjuri, kif intom? Inselmulkom, sinjuri, għall-aħħar darba fid-9 ta' billej. Sanħa nafżom mal-ewwel. Għall-aħħar darba x'minada nitilqu għas-7 ta' filgħaxija dak il-ħin ħalli nkunu iktar magħkom tajjeb. Jekk xi ħadd ma jkunx jista' tinkwetaw jibqa' hemm għal dejjem jibqa' hemm. Jibqa' hemmhekk għal dejjem. Mista nistidnu ħna għal Freddy. Il-Freddy, ħalli fidi, komplikata ma ħalli fidi. U ħareġ diska wkoll Freddy l-għandha x'taqsam ma' dażminijiet. Ħalli fidi, we'll work on it. Mela, sinjuri, inselmulkom għal din is-serata fil-Kamra tas-Sodda ta' Dan u San hawnhekk għal dal-programm Antivirus insellimlek sejbi bħal dejjem. Nispera li tinsab tajjeb. Kif inhi l-baby tagħna? Il-baby kara tajba mort nara għal sija biss u di ħelwa tara għal min ma tantx tidħlu nies l-isptar barra m'għandux bżonn nimħu tajjeb, imma il-visti li mor jagħmlu huma bejn il-5 u s-6 biss. Ħabtulek dis-sena l-visti? Għamilt visti. Allura inti tittara il-biċċa ta' xogħol. Fil-5-10 in-nies kulħadd jimxi passi malaj biex imur fejn imur. U mbagħad ma jiftulekx qabel il-5. Allura eżempju fis-section fejn hemm aħna fil-5 tara fil-lira ta' papajiet il-boti fejn xulxin. Kollha deħlin jimmarċjaw biex imorru ħdejn tagħhom vera fan il-biċċa ta' xogħol. Imma insomma, nirringrazzjaw minn qalbna lill-Enemed li jagħmel din ix-xandira possibbli lil Go, grazzi ħafna lil Go, grazzi ħafna lis-Sur Rejfil Aloysio. Ekku. Tajjeb, bravo, tajjeb. U llum ħankunu qed nitħattu fuq l-annimal. Ej, L-annimali u l-pets
U jekk din is-sitwazzjoni barra tigra tal-bieraħ u xejn taffettwhom b'mod differenti. Taf illi innu tajt ħaġa jien. Ma l-ewwel nindu ġejb xi ħaġa. Xiex. Għax kif tbaxxi leħnek. Il-qtates tiegħi. Tates. Kif bdejna dil-biċċa xogħol noqogħdu ġewwa, Eh. għamlu su jumejt li ta' ferħanin Għax għandek il-kumpanija tiegħek. Mux biċċa ta' tnajdlek, u tinduna jkunu ferħanin għax jtemmalek minn wiċċu sal-biċċa ta' wara. Tajjeb, kemm Isu nixtieq. dal-axħar jisom. Injurawk. Sirt parti mill-affarijiet li hemm mid-dar. Nanka lilhom dejjaq santa. Imma għaw annimali li mhux qed jaħlu tal-ħin tal-kwarantina. Għax qed jitalmu jilagħbu wara daqsxejn. Tiref. Qed nipprova nara daqsxejn il-kummenti. U ħanajdlek. Rebħitu tirħara, meta jirbaħlek annimal, najdlek vera tinħara. Naf eżattament xi tħoss jiena. Xieġifiri? L-aħħar darba li rlabna poker u rbaħt li hekk ħassejtni. Annimal, kemm int kiesaħ, kemm int kiesaħ. U jekk il-biraħ edna li tfal ma jħallukx taħdem, anka l-annimali sinjurin, ġiri, nkun nittajpja fuq il-laptop, jiġi intefalek l-qattu saw, ġiri raqdit li jdejja minn 3 jiem bija hekk, bis-serjeta kollha. Combination arija, tfal u l-annimali f'daqqam. Killer. Etnajlek. Mela, sura ġus għaw pets li qed iżommu lil sidhom okkupat, mhux bil-maqlub, qed tifhem mhux qed ngħidlek. Kif jistajbu? Ħanaraw dal-kelb taf li normalment kif nilagħbu bil-ballum mal-kelb. Kif? Tfaħħulu imurġibulu. Min jitfaxxix? Ir-raġel jitfaħħulu. Ewwejja. Ara di. Ara di. Wiz bravo, Unnu għast entuzjazmu li kelb. Fimni, biex nkunu fair, jinġiri right owners li jibdaw right. Umbad wara ftit t-datarom, fil-ġonna fuq il-mobile, jitfallu l-ballon u jġerriħ. ċu dizinteressati. Naħseb it-tiħit minnek jena. Għalix, t-ċaqlaq l-sodda. U sinjuri, dalu għadu tfajnilkom u kol ritratt ta' dak il-Grand Piquet. Ija, ta' Qattus ir-rabjat. U għadnilkom xista jkun qed jgħid dal-Qattus. U fil-fatt intom dejtu tibatunna. U hawnhekk ħanitlob li mmorru full screen għax inkella ma narawhomx tajjeb minn hawn. Eżempju, tates ir-rabjati għax waqt li huma maqfula ġewwa qegħdin jinnotaw nies barra idawru l-klib. Li vera, Alfred Attart. Tiegħi vera jinkazzaw, jaraw. Naħseb qed jgħid dawn se joqogħdu ma' saqajja jew mhux xejrin xogħol. Josephine Vella, min jaf kif kissirnilhom il-privacy tagħhom il-dawn il-tates. Vera. Għax fil-waqt li sidu qed isib ħin jesperimenta fil-ċina donuts, assatat, kejkiet differenti, eccetera, li kertijaw baqa l-istess borsa u l-istess tip ta' bot. Mela le, Merilu, kemm sejra żball, tiegħi kollhom qed ngħidlek 3-4 minn xi jazzu, għavolja dejjem jiklu li jridu huma, ġifieri. Fuq l-istess wieħed u jekk tqallibulhom jagħmlu jumej jirriġittawh. Tiegħi wieħed baqa' għaliex l-ieħor ma ħallina miskin. Insomma, fej konna wasanna. Hawnhekk. U aħna qed naġbuha naqra, ma fil-verità meta tħares lejn l-annimali tinduna kemm daw dit-tip ta' ħajja jgħixuha regolarment. Il-qattus tiegħi dejjem id-dar. Dejjem id-dar. Anzi, ġini niftaħlu l-bib, jaqbad trid tidħol il-kamra tas-sodda wieħed għax ġer arabli. L-asfur dejjem fil-gaġġa. Il-ħut dejjem fl-akwarju. Jew fl-oċean. Jew kellha jkunu fl-akwarjum jaħsbu li qegħdin fl-oċean qas jindunaw. Vera, ġifieri kważi huma qassew ġifieri, ħarsu lejna jitħassruna. U li mu l-iktar annimal perikolus li qatt kont toħdent? Li mu l-iktar annimal perikolus li qatt kont? Barra l-mara, darba kont viċin ħafna ta' il-jun, għax kont mija il-Mauritius, konna minna walk. Morna l-Mauritius. Kemmu ħallu. L-jun ta' l-jun tal-lemin biex tarfu. Daniel tal-iljuni. Ġbejn. Għandu għetjen tal-laħħoli tijaj. Għandu għetjen, għara ma l-jum. Ta' karrax għandu ċublerijat l-jum. Għax ma xtaqx dermi jaksan. Vera, provajna nikkontatjawk, imma
Bid-differi t-dejja. Jiena l-iktar animal perikoluż li għeddid li ħajti u għandi fuq filmat. Ma kienx tigra l-Junior Shark, imma kien lama li hemm fil-Family Park ta' Witilajn. Kelb, mhux tagħmel kelb. Kif nersaq lejh jien? Imma li ġinti biz. Ma naf. Għamil ġaħġa. U provajnija, provajna għaddit il-mara, għaddaw it-tfal, għaddejt jienu beżaqli. U kelb, ħana li għalix, għax juqot jomot iż-żerrija qabel biex kollu. Biex kollu biex jitfalek. Il-lon kieku jieġbru, u jgħamil għallu. Vera, vera. U għabel naddu biex propjament nitkelmu ma t-nej minnkom il-lum għanna rigal ġdid minnaw. Nishtiq nfakkalkom xejn fuq GoStars, tajjeb, il-lejla tistaw segwu l-Catherine the Great, Mumbat tibqa on demand u koll, u vera sabiħ jider daw, minn dawk li nħobb jena. Għatli ħajroċ il-bira, anticipajtu jena. Għatli ħajroċ il-bira, anticipajtu. Għaw, il-lum ħajroċ. U għada, sinjuri, għal dawk li ħajkunu d-dar tistaw taraw Bohemian Rhapsody. I see a little silhouette of some Queen! Bravo! Yes! Kemna! Eżatt, tajt, eżatt bħalma ħajaqtaw dan nisa ħajlabu maħna issa minna uftit ieħor. Mela, mill-lum qabel naqdu ma'kom, tajb, nsiru nafukom daqxejn, bdinna nirringrazzjawhom ħafna minnaw sponsor ġdid jisimhom Visit Malta, żgur li ġiri smajtu bihom u bħalma għaltilna Ġulja l-bieraħ hija xi ħaġa importanti illi nibdew nippreparaw. U aħna nippreparawkom għaliex se nrebħukom €50 voucher biex la jispiċċa kollox tmorru tiklu simgħu ftit fl-Acqua Terra Mare Porto Maso, u restorant. Issa daw għajkunu differenti, ġifiri Visit Malta t-sponsor jadaw il-vouchers nimra unek, nirringrazzjaw ħafna u nirringrazzjaw u koll il-tim tal-Adorenċ li għed id-dur biex jisib daw il-regali f'dawn iż-żminijiet ftit ibsa. Mela, jaħna raw! Hello, min għanna fuq il-linja? Benjamin, how are you, Benjamin? You know, okay, intom okay? Aħna meta nismaw kit kanta dejjem nkunu okay, ġbin. Thank you. Mela, ħana raw minn huma l-kompetituri, ħankelmu il-dak li għandu l-kelb fideh. L-annimal, għandu l-annimal. X'ismek, ħabib tagħna? Alright, Alan. Alan, kif inti, Alan? Tajjeb, ta' Kemm ilek ġewwa, Alan? X'inhu? Kemm ilek fuq ġewwa, kemm ilek ma tiċċaqlaq mid-dar? Insomma, mhux ħafna tal-ħaġeb. Sal, mandux 65. Mandux 65. Le, jenna. ġifieri. Ma x'taħdem int? X'taħdem? Ġilet, għajna, għana. Mux naf. Mux jarfek, għal, mux jarfek. Ġilet ġejt tixtri xi mikrofon minn għandna. Tadda, borra, id-issa Għax inti kollok problema li tara dak li jkun fil-post. Le, għamu ndekx li zbaħdal fuq wiċċek, laqqas. U s-sinjura x'isima s-sinjura? Oh, jien. Le, il-maratija. Il-maratija, all right. Sinjura, x'ismek? Anteja. Ħanajdu lejlek, Anteja, kif inti? Orra, intom? Aħna, s-soddaw. Inti xini l-istoria tijak, Anteja? Palissa dar, rari noħroġ, L-aħħar darba li ħriġ xamilt. mort dawra bil-karozza ma' missieri. Kem tajt, kif għalenna tal-enemed, indawru laftet il-roti u ma t-istizzi għanniet. Mela, xħan kunu għet namlu, Sander, ejja? Ekku, Ben ħajkun għet idoqqilkom kanzunetti u intom tridu taqtaw xisima il-kanzunetta. Jek taqtaw xin il-kanzunetta, tridu tamlu dal-ħoss. U Ben jieqaf. Il-buzzer, tajjeb? Mela nipruvaw il-buzzers. Alan? Alan? Anteja? Jider li għadem ma dal-soundu ekku. Anteja? Anteja? Ma smajtux, Anteja. Eh, Naqra aktar maħnu. Naqra jisu moza l-verita, ma insomma. Tlaqna fidejk, Benjamin! Tlaqna l-ewwel diska. Alan. Pink Floyd, wish you were here. Bravo! Bicċa minna Ben bixxiera. Webxej, moħħo kemm man. Tistajtina bicċa minna Ben. Mela, diħaqna nisimaw bicċa minna najt jien. Special request jien, I wish you were here.
We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. But have we found the same old fears? Wish you were here. Kumandi lajter nixħalilek għalla fuq Alright, tlaqna t-tini diska. Bravo, tini diska, kanzunetta. eja, anteja. Sissa wieħed xejjed jirbaħ Alan. Fidejk. Alan għandu lajnuna, Faqqa Alan. I'm yours. Tajba. Tajba t-nejb xejo, su oħra, sinjuri, jek ġiba tajba. Mela best out of kem, out of. Out of, irrit jaqqat lieta. All right, eja, Ben, fidejk, bieċa zejra minna? Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the Lieta cracks. għedin? Now I'm trying to get back, so I won't hesitate no more, no more. This cannot be. I'm yours. Issa, jo tamlinna Alright, hat-trick, li jo miss. tarġa tidħol fit-telliqa, anteja, fidejk. Ok, mara tlaqna 1, 2, 3. Fidej Ben, araħ meta jċaqlaq dik. Il-capo, dik, san. Kien jafa, diġa. Jitċajta, Ben, jitċajta. I've been roaming around, always looking down. All I see. Eja, anteja. Sex on fire. Nope. Ma- Painted faces fill the places I can reach. You know that I can use somebody. So Le, ma tistax, ma qatt ma rajtu ħatta lejk int. Le, u jitt jirrispondi issa. You know that I can use somebody. Someone like you and all you know. Someone like you. Someone like you. Lanqas, mela ħajkollna nagħmlu oħra. Tal-axħar, decider. Li jiġi issa. Iġi. X'kienet, Ben, ejdinna. Kienet You Somebody ta' Kings of Leon. Mish miskina viċin marret, Sex on Fire. Ekku, ekku, Ejja. Mela, ħanamlu waħda klassika waħda ħafifa ħna meħaq tagħha l-ewwel. Diġa qiegħed lesta la nara. Today was gonna be the day that How is this? Stanna. Ma għat jabdi il-lyrics kolla. Għan, intafa. Wonderwall, all right. Wonderwall! Mela, grazzi tal-li kontu maħna, Alan. Alan, Sit, inti serti kolla noħorġu minnaw tajjeb l-Aqua Terra Mare ta' Porto Maso. Issa inti għat tista tmur tikor issa stess fil-kċina, emma. Ciao, Ben, grazie, naraw ciao. iktar tard, Ciao, ciao. Para li għata għaraftu minn l-ewel. Sinjuri, biex tapplikaw għal din-loba tridu tfittxu dal-post illi tellajnilkom tajjeb. Ektbunna li tixtiqu tiħdu sem, un-bat aħna minna ħatana nikkuntatjawkom l-ura, tajjeb. Tnej kull jum jistaw jihdu sem, għada jkonna restoranti jħor li ħajer ġej jirebbaħ 50 euro grazzi għal Visit Malta. U sinjuri l-mistidna tal-lum, Uma, Sura Jows. Mojra Delija tiddefendi l-annimali u ila l-żmien twil tipproduċi program tal-annimali u nistaw nejdu li naqra annimala jew kol. Arnold, l-Exterminator. Exterminate. Mela, Arnold għandu kollezzjoni ta' annimali vasta. Ejja, Imur jitkellem anka fuq bl-annimali id-nejħ. fil-krim, eccetera, eccetera, vera fuq id-nej. Però, mbagħad l-ironija li parti minn dawn l-annimali li kollezzjona joqtolhom ukoll bħala xogħol tiegħu. Ħankun qed nitkellmu ftit miegħu. U fl-aħħar net ieħor li dwar l-annimali jifhem u jgħix magħhom tista' tgħid Anton Rea Kutajja li ħanitkellmu miegħu iktar tard ukoll imma.
Nibdew bl-Antivirus News. U dawn huma l-Antivirus News jidher biċ-ċar mir-ritratti li qed nirċievu lis-sitwazzjoni tal-coronavirus qiegħda tigrava, sinjuri, tigrava! Il-kervet namlu minn kollox biex inżommu għall-isfel imma t-tempra tal-ġenituri li qed jippruvaw jaħdmu mid-dar bit-tfal magħhom qed tola l-fuq. Ejwa, U sinjuri. fil-fatt għandna ċerti ritratti suraġu. Li laqas se ngħidhom ċertu fieraħ għax qed ngħidlek eżempju hawnhekk hawn din hija tifla ta' Marija Cortis li għada ma tistax tifhem li fil-barmil tal-art ma tistax tinħasel. Kemmi ħelwa tqod barmil. Ħelwa tidħollok fil-barmil. Kun għadek taħsel li l-iktar. Is-sitwazzjoni qiegħda gravi anke il-familja ta' Victoria Ryan Farrugia għaliex mill-lider il-kbir jivvinta u żgħir jaqlaħħa għandna l-provi, għandna ritratti oħor. Għandna ritratti oħor fil-fatt weħel iż-żgħira reja ħasra. Miskin. Umbat immorru għand Nati Laja Azzoppardi, it-tifla tagħha ma nafx jekkux għal-beautician jekk le nisjalkun li naraw xi meeting tal-Labor dit-tifla. Le mixja. U spring cleaning isu wasal xaraw is-sinjurina żgħar u tażel x'ħatilbes u Kif kull mara tiegħi ġa taħas ħażin. Ngħidlek il-kaxxun mandra qiegħed. U fl-aħħar nett, ej, x'intom tagħmlu hemm fuq daw telgħu hemmhekk u ommhom qabdithom waqt li kienu qed jisirqu t-tadam il-kabor ta' Rebecca Zarb u Amandra ibqgħu batunna sinjal. Ara l-wiċċ tal-imqarbizza u wiċċ ta' arġatihom li wiċċ ta' ħati għandhom, Mela, sinjurien ibqgħu. Ara san, wiċċ ta' ħati Ta' qudiem il-prinċip, ma x'tidher. Sinjuri, bqaw batuħomna dar ritratti, aħna nuruhom tajjeb u neħdu gost bihom, ġifiri batuħomna fuq 9979799 jon kella info@danusan.com. Grazzi tal-li qed tikkompetu magħna u qed tikkonkorru. U aħbar importanti oħra, sinjuri, kulħadd jisħaq biex ma mmissux wiċċna. Dik hija parti faċli ħafna kif ma neħdux il-virus, ma neħduh Sander. Diffiċli. Sakemm ma ġiex ħadd jobżoqlok fiċċek, dik li il-lama, Però bniedem ġenju. Irnexxielu jivvinta. Xi maskl oħra. Le, san. Teknika li tagħmilha inti u ma tmiss wiċċek bl-ebda mod. Sinjuri, magħna ħadħlif Roger. Hawnhekk kif jien mħassar illum. All right, Roger, all right. All right, min inti? U Daniel ta' Danusan, edlilek li san ċemplulek, Roġ. Ejwa, kont nistennik, fakkarni għaxrit ta' jinsejt. Roger, inti skoprejt mod ta' kif wieħed ma jmiss wiċċu u xek. Jinsejta di, għax jena l-ewwel bdejt ninnafika bl-ingwanti, men. Emma l-ingwanti kif tal-jena rasek tispiċċa toqgħod tmissom d-daħħal l-em u d-daħħal l-law. U allura bdejt naħseb imħassarat bil-fors hemm xi metodu ieħor fim. Veru għax hekk ma toqgħodx attent, kemm il-darba tispiċċa tmiss wiċċek u lanqas tkun taf hux vera. Lejla tajt. Ejwa, lilek, mela. Allura mbissa sibt mod ieħor iktar safe men. Ngħidu le? Ejdulna. Inti li tagħmel timla drink fuq il-lamin. Sewwa? Timla drink fuq ix-xelluk. Sewwa? U ma kux jista' tmissu iċċek qed tifhem. U hemm xi ħaġa li timlihom partikolari? U li tista' tażel whisky, vodka, slippery nipple, jew motherfucker, das kemm hemm drinks differenti. Ftemna. Bat li għandek tista' tixorbu, wkoll ara. U dit tagħmel il-ġurnata kollha hekk?
Kem tista' jiena nixrob u nimla. Fimt, imma metodu tajjeb, imma jekk tixorbu mbagħad u tniżel it-tazzi kapaċi tmissu wiċċek terġa' sabiħ. Isma' imbattant issir żibel maħtamijiet li qed ngħidlek jien mhux wiċċek ma b'miżaqaf tkun taf x'inti tagħmel. Ċaw! Ciao Roger, ciao! Jien naħseb minn Harvard. Ħarġeġ dal-istudju. Kemm bravu dan. U għadnilkom il-biraħ, sinjuri, illi ninsabu nkwetati għaliex hemm postijiet illi għalqu tfew is-switch u telqu. Imma dal-post partikolari ma jistax jitfi is-switch u jitlaq. Qed nitkellmu dwar l-Akwarium Nazzjonali fejn ħafna speċi differenti ta' ħut u mhux biss tajjeb. U fuq il-linja magħna għandna Il-manager. Il-manager. Mark, kif jent? All right, intom. X'naqa background għandek, bro? L-ewwel nis congratulations, Daniel. Grazzi. Ġadlek. Ejwa. U l-ġorella wkoll, mhux lilek insomma. Huma m'hemm xejn, Iktar jagħmletu, iktar Għadma u għammorru. Ella dawk it-tiġiġ. Mark, kif jent? Mhux ħażin intom. Għaddejjien. Mark, inti qabel ma nibda nsaqsik fuq l-akwarium, ħansaqsik fuq annimal inti għandek speċi ta' tigra eżotika tiġri fid-dar. X'kisrit lek l-aħħar? X'inhu? X'kisrit lek l-aħħar? X'għandu ħajja. Fimni, żewġ vażuni l-bieraħ il-baħt l-ewla. Imma baqalek xi ħaġa d-dar kemm ilek li daħħal dar. Bada. Bengal, Fimni hemm xi kisser. ngħidu x'inhu, Bengal ket da għattus mhux tigra. Bengalija. Minn għandaw bħalu wkoll Gaja. Gaja toħorġu biċ-ċinga u hekk ta' u toħdu fuq dajsa. Anka l-qattus l-paċi ħoġu bit-ċinga, ġiġira, jdu. Li għattus lil Qattus, imma jon. Mela, Mark, inti tmexxi Cafe Del Mar li huwa parti minn l-Akwarju Nazzjonali. Tajjeb, is-sintom bil-korona u bla korona ma stajtux titfu switch u titilqu l-barra, mhux hekk? Ekku, l-iktar problema li kellna ovvjament għabba l-akwarium. Kif għatsewwa ġoħtaras kbira ovvjament u speċjalment il-ġoħtaras il-kbira ħna natim ta' 8 minn nies li jdoksib il-post ispet il-ħut li jgħidura makwaris u dawn għalla ħares qatt tiġilhom xi ħaġa jiġifieri. Għax ovvjament minn ħajja oħsiebhom. Fil-fatt Għal-għarżina tiġilhom xi ħaġa xu maftit minnhom dan nies Malta jew għax. Ekku, l-ewwel nies huma jafu x'hemm mhux m'hemmx fl-akwarium, jiġifieri huma jmexxuh. U ovvjament ma tantx isib nies Malta li huma U għandhom ix-xogħol, darba jiena ħadd tur ta' kif taħdem is-sistema u vera interessanti, hemm xogħol kbir il-ħin kollu. Fil-fatt li għamilna wkoll samna tim f'żewġ gruppi, ġifieri li qed naħdmu b'4 minn nies bħalissa fuq shifts differenti, dawn qatt ma jiltaqgħu ma' xulxin qegħdin. Ħalli jekk jinqara xi ħaġa qatt jinqara xi ħaġa, dejjem għandek tim li huwa ma jintaqax ma' ieħor u qatt ma ltaqgħu li ma jistgħux jittieħdu minn xulxin. Issa, il-post huwa magħluq kompletament, mhux hekk mhux jieħtlu viżitaturi. Il-ħut, x'taħseb li jħossu meta jaraw il-post vojt? Ifhimni, huma għalihom il-ħajja għaddejja normali. Ma jemmissjawx il-viżitaturi ġifieri taħseb. Ma naħsibx. L-ewwel darba min ħajkun l-ewwel wieħed li jerġa' jidħol għax qata' ħajjih. Imma intkom qed tagħmlu xi ħaġa biex għalkemm ma nistgħux nidħlu fl-akwarjum forsi twasslu xorta il-biċċa tax-xogħol. Iva, mela, li qed nagħmlu minn l-Education Department tagħna qed jagħmlu programmi għat-tfal fuq il-Facebook page tagħna, jiġifieri on a regular basis. Jiġifieri n-nies minn jissegwihom hemm diġà li għamilna fil-passat u oħrajn li ħajkollna issa iktar quddiem. Sa ma titkellem għandna xi filmati wkoll ta' xi affarijiet li qed tagħmlu. Xi affarijiet li qegħdin tagħmlu. Qed nuru wkoll ovvjament ix-xogħol li għadu għaddej, jiġifieri ovvjament il-maintenance, jifitimmaw il-ħut, u dawn l-affarijiet kollha, ovvjament ix-xogħol għadu għaddej normali. Mhux sabiħ għalina għax wara ix-xogħol kollu biex taħna u wasalna fejn wasalna.
imma x-xogħol irid jibqa' dej. I mean, ma waqafniex le. Mark, inti kif għadna barra l-akwarium tmexxu wkoll Cafe del Mar u safejna fjena il-ħadd li dak l-opening suppostux. Ekku, kellna Issa li kont qiegħed fuq is-sufan u xorta kien hemm DJ set, x'ħassejt inti? Fimni, kważi tana l-biki, ovvjament, speċjalment meta t-tempo mbagħad jippermetti, ġifieri iktar u iktar. Nar il-ħadd se jkun hemm, Mark. Il-ħattija jkollna live streaming. Tajjeb, mela, għax aħna nkunu qed nagħmlu l-programm tal-Easter. Naraħ mid-dar, m'hemmx tagħmel. U ninaqdu naqamija. Ejja, il-ħadd ħajkonna programm mifquħ, għandna kollaborament minn Warsaw għandna l-Prim Ministru li ħajkun mal-familja tiegħu għandna intervista u mbagħad għandna il-Fabian Demi kollu wkoll. Mela, grazzi Mark insellmulek. Grazzi lejkom. Sellinna l-ħut. Nselvikom, ċaw. Ciao, mela, ma kienx ċans noħġu dawk il-filmati kollha, imma jekk titlu fuq il-website tal-Akwarju Nazzjonali u min iħobb il-ħut hemm sewx tistgħu taraw tajjeb. Nistgħu nuru xi ftit minnhom fuq noli wkoll. Ekku, nistgħu Mela, u li ma taħsbu li kien il-film tas-sena 2020? Li kien jew li jista' jkun għax baqa' ħafna fin eżempju ġej Mulan dis-sena. Aħjar jagħmluh Wuhan. James Bond. Tafx se jkun jismu ta' dis-sena? Għajdli. No Time to Die. Naħseb aħjar bidlu l-eżempju għalissa xi ħaġa oħrejja. Jien naf, Doolittle. Bħal mamlu l-Amerikani fuq il-korona. Fuq il-korona. Little. Ejja, li mu l-film li ta' Home Alone! Mhux vera kulħadd id-dar waħdu. L-umar minni qiegħed. U minn hawn nappellaw biex ma toqgħodux weħidkom, anzi ngħidulkom ċemplu kemm tifilħu lin-nies, il-qrabatkom tajjeb, jekk qed tħossukom weħidkom u naf li qed tiġri ħafna nies għax ġieli jibgħatulna messaġġi wkoll lilna. Aqbdu triq u kemm tistgħu għamlu kuntatt imma b'mod virtwali, jekk ma tafux tużaw il-Facebook jew hekk. Għajdu li xi ħadd ħalli jġibilkom u titalmu. U barra minn hekk, barra li tkellmu lin-nies qed titlu fuq il-paġna ta' Noli fuq il-paġna ta' Facebook ikun hemm kontenut minn filgħodu sa fil-għaxija, nibdew kważi kull nofsija, kull sija jkun hemm xi ħaġa. U mbagħad nispiċċaw bina. Issa nfakrukom narġu nagħmlu avviż minn għada ħankunu fis-7 ta' fil-għaxija, mis-7 sa 8. U ta' tfal ħajimxi bi kwarta żgħira qabel, ġifieri fis-6 neqes kwarta jeb biex ikunu jistgħu indawru daqsxejn is-setups u l-affarijiet kollha. Qed ngħid bi pjaċir kbir, sinjuri, nilqgħu l-ewwel mistiedna magħna ħadd Ajr Moira Delija. Hello. Ara. Kemm inti Nistennikom. Moira, isma' kont ħantikum lek kemm inti sabiħa. Ejja. Vera, Moir. Mela mhux qed tarawhom irrum. Imma għandek ix-xarabjat, Mor? Abjad għandi hawn. Kemm trid naħseb. Mor, ġifieri aħna nistgħu naraw b'xerekis. Isma' ara. Moir, għajdli di. Ġifieri jekk iddum ħafna din il-sitwazzjoni, nistgħu naraw b'xerekis swed? Taħseb li swed? Inta, isma, nista' ngħidilkom di tal-mami. Secret. ċemplit li s-sibt. Issa s-sibt jien peress li issa edha live bil-programm. Iċċempil li s-sibt hekk kollok aptit. Imma dal ċemplet imma dal-ħin. Fi tlieta ta' war nofsinhar nkun sejra nagħmel il-makeup, nirranġa u nagħmel kollox. U ċemplit li qatt li mor fejn qiegħda tila ma sejra l-programm. X'programm? Program, da. Għal intu għaddek għaddej. Mela. Nisew għajdela? Iżda ċajta minn tiegħi Mojra mnitlek. Isma di s-sirar l-affari. Għatli xiex, u xin tagħmel għal xarek, għattila xejn ma bil-roots. Għatli u dufrej, għattila ma lajtom dufrejja. U leħi tmur xejn. Il-kuraġġ tal-om. Tmur xej, għadli u le min jara. Isma, Mojr, tkompli di, tkompli? Ma tkompli? Le. Waqfet. Mojr, inti meqjusa bħala la paladina degli animali. Tajjeb? Tħobbhom l-annimali. Dil-sitwazzjoni teffettwhom l-annimali, il-pets? Ara, din hija ċara li l-annimali, il-pets tagħna safe. Jena mux minn dak il-lat, Mojr, jekkux peress li hemm sidhom id-dar u x'qed jeffettwa l-annimal. Bħala stress. Le,
bħala stress. Għax eżempju tiegħi moj. Ħanajdlek, aħna nitrasmettu dak li nħossu fuq l-annimali tagħna fil-fatt. ċikka meta tħossni tismani ngħajja nkun ansjuża jew nirrabja, mill-ewwel tiġi ma' wiċċi sa trid twaqqafni għax tħossu dak l-istress. Jiġifieri iħossu dak li l-atmosfera fid-dar iħossuha. Is-siktar qed tinkwetani. ċara, issa l-COVID-19 il-pets tagħna huma safe kompletament. Ma Safe. jistgħux jitrasmettu għalilna. Moj, Biex nagħmluha ċara darba l-dejjem, mhux jien qed ngħidha tadi. Moj, ta' test tifhem. Organization, il-vets, il-tobba kollha. Moj, ta' test tifhem. Għalxi. Għax tiegħi qed jinjoraw. Iżda kienet bċara. Tiegħi qed jinjorawni. Jew tiegħi jinjorawni qegħdi mhux jagħtu kasi, iktar ma qed ikun id-dar, inqas jagħtu kasi, x'inhi l-raġuni? Ma dawka, tates għandek xi ħaġa pożittiva dwarhom għax huma indipendenti ħafna. Fimt? Issa meta jarawk tirrilassa, jiġu jirrilassaw miegħek. Ġifieri intefa' san u jintefaw fuq. Intreħa. Majr, mela, għaw nies li għandhom il-pezz id-dar u mamdorri jgħin li jagħmlu pipi barra, il-pixxaturi li jagħmlu għan barra. Issa, għaw pajjiżi li qed jużaw sistemi ma nafx, għaw pajjiż partikolari, il-Greċja sa fejna fien qed Ċipru qed joħorġuhom bid-drone bis-serjetà kollha qed ngħidlek. U mbagħad hemm oħrajn naqra iktar custom made u mhux teknoloġiċi qed iniżluhom bil-ħarnes jagħmlu pipi mill-gallerija isfel. X'taħseb dwar din għax jiena din ma tantx oġbitni. Ħanajdlek, ħanajdlek, din ħaġa l-ewwel net mill-awtoritajiet stess għalulna li sejf li aħna jekk noħorġu l-kelb tagħna madwar il-blokka sakemm jagħmel il-bżonnijiet tiegħu. Ma aħna maħniex sen missu ma' xej. Importanti li ma' missu ma' xej, ma' missux annimali ta' ħaddieħor għax bħalissa iktar minn l-annimal ta' ħaddieħor. Disrispett, Taf li niddejja minn missi l-annimali. Mela bħali. Għax da xieġifir, il-kunjata tiegħi għandha l-vizzju kif tara kelb ta' xaħat, tmurru tmissulhom. Mhux sew, ma jsirux daw l-affarijiet. Le, bis-serjetà, dak suppost għandek is-saqsi. Bħal meta jmissulek iż-żaq, di tiegħek. Ġifieri il-parir tiegħek biex ma sakemm tgħaddi din il-tipo ta' kwarantina jew lockdown. Lockdown, kwarantina hi x'inhi, il-bżonnijiet tal-kelb. Il-bżonnijiet tal-kelb trid toħorġu u jagħmel il-bżonnijiet tiegħu barra. Xorta. Ovvjament maħniex sejrin il-bot. Le. Imma jekk induru mal-blokka jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom. Biżejjed, jiena l-kelba tiegħi ma tagħmillix ġewwa tarazzin mhux tarazzin. Kemm edukata. Edukata. Isma' Mojr. Importanti li n-number 2 ma jagħmilx coronavirus tal-annimali, ġifieri niġbruh ma ħallux warajna tajjeb. Eżatt, ukoll. Le, niġbruh, coronavirus jew le, niġbruh il-ħmieġ taqsek. Pijama. Kemm miħelma. Isma' apparti l-klip għandek xi annimali ieħor int jew. Barra l-lik. Ma nafx għalli ma t-terraferi. U barra l-liki, Niki le. Niki, isma' ma li kien jaf li se nagħmel Skype call it-tifel tiegħi u Niki bum jaħarbu imma ta'. Ħażin ara ma jabduhomx barra x'arrestawhom. Ara ma jabduhomx barra x'arrestawhom. Le, m'għandux 65 Niki. M'għandux 65 Niki. Għadu le. Le. Sa jidirhom ta' 65 jew le ġewwa. Ġewwa. Naħa l-oħra tal-appartament ta'. Isma' l-annimali kollha li kellek inti f'ħajtek għajdilna xi żewġ praspuriet għax inti jiġru warajk daw l-affarijiet ukoll. Le, għandi waħda ma nistax ngħidha. Naħseb naf li mi. Tafa? Dik? Ara kux dik. Mojr, ara kux dik. Le, ħanajdilkom di. Ma kalla ġemel. Le, di, tiftakara moj. Meta jattila. Mela, dik mux kbira, jow. Xami. Għajdinna moj. Le, ma triċ, għasek, ma triċ. Isma, di, jien għandi kelba. Ma nafx kif se ngħidilkom. Wejja, go for it. Għandi kelba li il-gas tamlu bil-ħsejjes bħan-nies. Issa Sander. Sibtom kollek jien. Le, l-oħrajn qatt ma kelli kelba hekk. X'imdaqqiet tkun għaddejja timxi
Tafżelik, lesan. Jolli nċi. Ejja, mux għat nwaħlu fil-kelba u għat nitfawa publiku. Ejja. Ifim nillum, l-importanti li ma tatax, mux li ma tboss, Smajt wahda vera tajba, mojr. Għalu, qabel, kien għalli l-rodni, qabel kont tisol biex tatti bassosa. Il-lum, tamel bassosa biex tattija sejsa. Eżatt. Somma, sinjuri, jek taraw il-mojra, u xommu riħa twaħħal. Mujiex il-kelba ma Isma, parir malaj, zewċ affarijiet, li l-cat feeders li minnom li huma kbar fleta u li l-dawk li għandhom għanni mal id-dar, ejja biex nalqu bis-sewa. Mela, importanti ħafna l-cat feeders li għandhom forsi 65 il-fuq li ma jistawx joħorġu jċemplunna fuq 77550 daw kollha li qed jibżaw joħorġu jċemplunna. Ovvjament għanna ikel available u għanna feeders apposta volontira li joħorġu jiklu regolarment minn flok daw il-feeders. Joħorġu jitimaw joħorġu, mux joħorġu jiklu. ċat. Joħorġu jiklu. Jittimaw, ma insomma. Unkunnet nikkonċentra fuq il-numru tal-mobile biex najdu tajjeb. U li l-min għandu animal normali? Il-Covid. U le, mux jek, u l-età. Le, issa ħallina mitċajt li noħorġu l-klip regolarment. Dik il-ħarġa ma missu ma xej u naħslu idejna meta niġu lura u nimsħu il-saqajn il-post tal-klip bil-ilma u s-sapun. Ilma u s-sapun. Mux bl-alkohol? Le. Anka minn għandu l-flamingos u kol. Ta' testa barra fejn għandkom problema. Jekk joġobkom ċemplunna fuq 77550 jekk intom ukoll tridu tajnu bħala volontira ċemplu fuq dak il-numru u noħdulkom id-dettalji. Mojra! Jaħasra dawk l-annimali żwiemel l-annimali tal-irtsiet qed jiddependu kollha minna aħna rridu noħdu ħsiebhom u ta' testa. Mojra, meta tiddifendi l-annimali ġenninni jent. Isma, erġaj tsirt li papa. Inti għajd id-darba. Ciao, Mojra, ciao. Sija, fejħan provaw namlu surprise tal-birthday, tafu li għadnilkom biex fil-birthday stibatonna. Għani konna pipja. Tox taħbi, għala, ġajja, salijem. Ma n-serta bjonda t-tifla. Ejja, kompli. Ġibet lejk, mela. Min kollu l-birthday. Batulna, ħalli nkunu nistaw namlu surprise bħal ma ħaniprovaw namlu issa. Ejja, ħaniprovaw, tlaqna. Suppost għanna kompliċi maħna. Għalix. Misa nħorġu diska birdi. Vera, għanejdlek. Palessa kollu xitik il-pjaċir. Nisperaw li ħajna xinna naqbdu. Hello. Graziel. Hello. Graz. Happy birthday! Happy birthday! Normali, dak li skop inti qiegħda fuq il-programm ta' Danu San Antivirus, nawgurawlek. Thank you. Għatem ħankantaw ilek. 1, 2, 3. Pallum ħarġeti, pallum ħarġet Graziel, pallum ħarġeti. Grazie lil Marco wkoll, Awguri! Kif għaddejtu l-birthday, grazz? Ma tistax. Morna niġru dal-għodu, għandis. Umbat, morna nimxu u ħadna kejk barra u għadna relax, insomma. Ġifiri, l-ewel ġrejt, u bat imxejt, u bat kit il-kejk qabiltilek. Tal-birthday, Grazz, ħaħalluk fil-kwiet, awguri. Ciao. Good night. U daw biex taxxa jorqdu kmieni.
Ġifiri xaktarx li maħallejnihomx jordu. Jena naħseb aħna biss. Sinjuri, ngħaddu ftit serjetà żgħira tajjeb tkellimna dwar l-annimali li huma fil-bżonn, dawk huma importanti, però huma importanti ħafna wkoll in-nies li huma fil-bżonn, hemm nies hemm barra li bis-sitwazzjoni m'għandhomx biżżejjed ikel jew m'għandhomx biżżejjed flus biex jixtru l-ikel. U allura ħantellawlkom da 3 numri li huma numru ta' donazzjonijiet huma donazzjonijiet żgħar għax m'hemmx għalfejn. €2, €5 jew inkella €10. €10 kun diġà xtrajt. Ekku. U daw sanet jamministrawhom il-Malta Trust Foundation taħt il-patroċinju ta' Mary Louise Collier Opreka li kienet fil-programma nafti tal-jemilu u jekk forsi ma tistawx tagħtu flus, jew kellha tistgħu tagħtu xi ħaġa oħra, aħna l-flus ħanużawhom biex nixtru l-ikel. Jekk tidu tagħtu ikel dirett, jien naf tagħtu xi xirjan, xi business, naf li kien hemm persuna li tagħthom iddubaw container b'aġin san. Ġifieri hekk almenu nħallu lil kulħadd ikollu dik l-ikla soda kuljum huwa tajjeb ħafna. Jekk joġobkom ejnuna ngħinu. U hawn dat-telefon number biex iċċemplu jekk għandkom ikel u mhux id-donazzjonijiet. Tajjeb ħbib tagħna. Tajjeb ħafna, u morru għall-mistieden li jmiss, sinjuri, fuq l-linja magħna għandna lil Arnold. Għall-ewwel darba fuq l-Skype dat-tifel u x'hekk Arnold. Kif inti? Iktar mdorri mur programmi live mill-li fuq l-Skype, imma tittadatta. Ekku. Arnold, ħammorru mal-ewwel għaddunku hemmhekk, inti owner ta' ħafna annimali strumbi. Ejju. Semminna xi ftit. Forsi aħna l-istrambi mhux. Semminna xi ftit, Arnold, dejja. Ifhimni, irrabbi ħafna biex nistudjaw hekk insetti differenti. Ma meta tgħid tistudja, Arnold, xi tistudjalhom daw, x'jagħmlu? Hemm ħafna affarijiet tistudjalhom. Jiena xogħli huwa f'dik il-linja wkoll. Id-dilizzu tiegħi wkoll f'dik il-linja. U kieku bħalissa kieku m'hawnx din COVID-19 qiegħed il-Madagaskar niġru għajhom. Tara. Imma weħilna hekk. Arnold, inti għandek ħafna ġrieden u xek wirdien. Semminna ftit iktar, Arnold, ħajjin, Mela. Bebbux ġili ħadd minn għandek. Hemm kollezzjoni ta' riċerka b'Balzmati hekk. Għandi l-ikbar kollezzjoni magħrufa ta' Wirdin High, varjetajiet differenti li jeżistu fi Gżejjer Maltin. Ġrieden l-istess għandna kollezzjoni. Nistgħu ngħidu xi meta ngħidu kollezzjoni. Tista' tgħidilna jisu kemm hekk? Il-wirdien hemm xi 150 speċi differenti. U ġrieden. Ħajjin. Jien insertaj ġej darba. Darba ġej ta' għandi tiftakar? Eluf naħseb. Immaġina minn dak iż-żmien komplejna nkabru kellna mmorru x'imkien ieħor. Qed ngħidilkom ġifieri dat eluf. U x'iktar hekk bħala affarijiet strambi. Obba ta' affarijiet strambi għandi ċertu safar tropikali, għandi bħal emu, għandna emu tiġri d-dar magħna. Emu. Emu jattini l-ikbar speċi ta' sfur fid-dinja, ġifieri iżgħar mill-ostrich biss. Meta ngħidu tiġri d-dar magħkom, di spjegali. Il-koko, ġifieri fil-salott. Ġifieri kun għaddej, għaw emmu. Mela, hemm mod kif tevita li tiżloq xi żalqgħu tikser onqok. Fil-koko. Sewa, li tagħmel huwa iżomma kemm sajma qabel ma toħroġha. Jiġifieri tħalliha daqqa sajma. U mbagħad toħroġha u tinterakti aktar u hekk, sewa. U inti jekk tista' tittajmja li jekk tagħmel ftit ma taħsillekx kollu kien. Fimtek, bħalma jisu wara l-kafe ta' filgħodu tittajmja ruhek, tittajmja ħil-amut ju. Fimtek? Eżatt. Għax il-problemi hija li l-safar ma tantx jafu jikkontrollaw it-toilet tagħhom. Mela biex tiftehmu, ġibilna ritratt ta' qabel da. Mela, dawk kull kaxxa ma nafx kemm il-wirdiena differenti li biex nkun għatilkom. Kull kaxxa hemm speċi ta' wirdiena differenti, issa meta tilkom 150 speċi individwali ma tistax tikkalkula, jien ngħidlek ma kaxxa xkolla li hemm 100,000 kwarta miljun. U meta kont żgħir, kont tibża minn xi ħaġa xi annimal? Jew le. Le da. San, mistoqsija aktar importanti, il-mara u t-tfal. Dal-ħobbi tal-annimali strambi, kif joħduwa? Hemmhekk qed taraw lemu bħalissara fuq il-ritratt. Ara, lemu d-dar, lemu d-dar. Jibda jtimmaġaħna għagħi. Dak hemm ħajjeġi daqshekk, san. Le, dak għad għandu xahrejn.
Imma dak qed jikber 9 piedi. Disapiedi. Il-ħaq is-saqaf. Il-mar tfal. Ifhem, jiena bniedem naqqa kompless, so il-mara tiegħi kellha tieħu paċenzja kbira l-ewwel nett meta konna qed nikbru bl-istudji li kelli nagħmel, il-pajjiżi li kelli niġri, it-tfal fl-atmosfera li tal-lajnijom, pero kollha nħobbuhom livelli differenti. Meta ngħidu tħobbuhom ġifieri tfal ikollhom il-ġrieden fuq idejhom ikollhom il-wirdien ma jdejqux u x'hekk. Dik il-ħaġa li jiddejqu neħħejnija minn natura ta' tfal. It-tfal kienu esperimentali li ma nbażżawhomx u li jitilgħu li huma japprezzaw kulur ta' ġurat, kulur ta' wirdiena. Kif bdiet lek din nagħmel hekk? Stramba nara. Kif bdiet li jien kont l-ewwel wilt mill-familja llum qegħdin tliet aħwa. U meta kont l-ewwel waħdi kienu jaħduni għand in-nanna u n-nanna miskina kellha ħafna wirdin fil-kċina. U jien għalija kont qed immur iż-żu meta mmur għand in-nanna. In-nanna tgerger u tiġru warahom bil-prodotti u hekk u jiena nitfala ħobs taħt il-kċina biex narahom jieklu. Mela. U bis-saħħa. Li ġarrew in-nanna. Min ovvjament inti tħossu ħażin bħalissa. U bis-saħħa ta' dal-wirdien, bis-saħħa tagħhom komplejt ninteressa ruħi fl-entomoloġija u fl-insetti u hekk, u bis-saħħa tagħhom komplejt l-iskola u komplejt il-karriera xi ma kontx bdiedem il-ħobb ħafna l-iskola jew hekk komplejt nistudja u nispeċjalizza biex dejjem nibqa' viċin ta' daw l-annimali u l-interess li rabbejt lejhom. Arnold, fil-qosor hekk daw żewġ mistoqsijiet, inti tħobbhom ħafna imma xogħolok huwa li toqtolhom għax inti l-exterminator. Din ironija ma kif tħossha? Mela, jien dħalt fis-settur tal-pest control biżball. Però biżball ta' vjeru. Dħalt bħala bniedem nagħmel ir-rapporti fuq l-insetti, però mbagħad indunajt li huwa l-aqwa posta għalija. Għax stajt neduka n-nies fuq daw l-annimali u stajt neduka n-nies biżżejjed li mhux kull ħaġa li tidħol id-dar hija pest. Imma hemm ħafna annimali benefiċjali li jitlu ġad-djar tan-nies li dawk ħaqhom il-protezzjoni filwaqt li hemm affarijiet oħra li bniedem ġab li huma vera pest. Fimtek. Il-COVID-19 taffettwa lil xogħolok? Bħalissa qed taffettwah minn aspett pożittiv. Għax ħafna pajjiżi qed naraw daw l-annimali u l-pest se jieħdu t-toroq u x'hekk. Qed jiżdiedu għandi kemm ippubblikajt xi ħaġa qed nuri kemm infirxu, jiġifieri bħala suġġett florixxejt iktar milli iktar ma stajtx niżdied iktar. Dik u probabbli fil-business ħala kemm hawn nies illi issa titmur u tneħħilhom il-wirdien. Eżatt. Ġrieden fit-toroq, ġrieden illum il-ġurnata tmur hemm ċertu postijiet bilkemm ma jtukx daqqa tankera inti x'inti tagħmel barra se post qiegħed ġa kwarantina ġewwa. Qed tifhem? U hemm ċertu żoni li l-problemi żdiedu ħafna, ċertu ristoranti sfortunatament għalqu u ovvja m'hemm ħadd min jikkontrolla xejn. L-aħħar mistoqsija jekk xi ħadd qed iħossu waħdu u jixtieq jadotta wirdiena jew ġurdien, tista' tgħidu inti? Kull servizz li ngħaddi nista' nġiblek kilo wirdien b'xejn ħalli jkollok familja sħiħa miegħek. Xieħlew x'ġenerożità ċempluna jew batuna fuq 997 kilo wirdien għal min qed iħossu waħdu. Grazzi Arnold. Ciao Arnold. Bye. Kemm huma nies differenti. Jiena ngħidlek waqgħuna xi 50 view mal tal-ġrieden imma nilgħu nselmunu nafu li huwa xogħol u nafu li huwa dedikat vera. Sinjuri, l-kompetizzjoni tal-bieraħ ma tantx marret tajjeb san. Le kellna 8 dublet, issa jiena dan vera faċli. Għax kienet faċli. Fil-verità daħlilna ritratt wieħed li lanqas issa nodduh btajjeb. Għaliex irid dejjem jidher persuna. Eżatt, il-persuna mela illum ma għamilna xejn. 20 euro voucher grazzi għall-Enemet għal min għada se jibatilna ritratt li jkun fih tuffieħa u jeans u intom importanti. Jew xi ħadd ieħor. Vera faċli da tuffieħa jeans u int, imma jrid ikun oriġinali. Iktar ma jkun oriġinali, iktar hemm iċ-ċans li ġbdilna jnejna u nrebħukom 20 euro fuel grazzi għall-sponsors tagħna li huma l-Enemet. Tidu tibatuh jew 999 jew inkella info@danusan.com. Il-ħbib tagħna taż-Zoom hemm xi ħadd li nistgħu Inselmulkom ħbib tagħna, inselmulkom hemmhekk għandna lil Clarice Borg illi qiegħda ħdej l-annimal tagħha. X'annimal għandek, Clarice?
Asfur. X'jismu? Rio. Rio, jitkellem? Jitkellem u jaqridni. Għana, rajdu jgħid xi ħaġa. Meta jritu? Palissa t-tini il-kitif. Fej taf, kapaċet joffendik, minn sa tifmu? Le, għaxi mami meta tamillu, għaxi mami li t-ruħda li tħobbu għawek. Għaxi mami Sewa. Isma, ħana raw daqxej il-Jazmin, salejba, Jazmin. Jow Jazmin, ma nafx. Jazmin, dak minu, yes. Il-kelba. X'isema? Daisy. Daisy. Kem tħobba minn 1 sa 10? 11. 11. Għala xieħlew ħana raw għandem għaliħu Luisa? Dak xannem għalu, Luisa? Monkey. Monkey! Proset, monkey. Kemmu ħelu. Mans. Mans, Mans, ija, Henze Cross. Kerstin, laqqaħolna. Xismu? Kerstin, xismu? Xisema? Tea? Kemmu ħelu. Darba marret Eurovision? Le. Le, mux jimma, ta' joħra. Teresa de Manuele, Teresa! Kolla jisom l-istess razza ktib li ġibtu nallum. Da mux li ġu minn xuxin jew il-kelb qed jimxi minn tiqallora. Teresa, dik xisema jew xismu? M'għandix mikrofon, Teresa. Teresa. M'għandix mikrofon. La jisem, Maraja, malajr xismu tijak. Iswe, jikolla. Zammuħ! ħajiklu! Tana jismu Max! Max, bħat-tifel tijaj, qalbi. Jiprofa joqtlok. Bħat-tifel tijaj. U l-axħar kienet dak xkelpu kemmu ħelu. Marrof. Kienet. Xkelpu. Kienet il-kelb imdejja bik. Pitbull. Pitbull. Xinu tara jada? Ma nafx konfuzjoni, mela. Sinjuri, ara ġejja il-loba li tista' trebbaħkom. Li tista' trebbaħkom il-voucher tal-lum 20 euro. Mela, l-ewwel persuna li se jitlaq u jġibilna mux iġibilna, jista jurijunna fuq il-mobile jew xi ħaġa, it-tank tal-gas, tlaqna. ċilindru tal-gas, l-ewwel persuna li tal-gas. ċilindru tal-gas, tela. Tela Luisa telqet ukoll. Li wissu ġobni dil-logħba, ara Benjamin dak jitfittax ċilindru tal-gas. Le, Benjamin ma toġġ, Bejja ħanaraf. Ħanara. Teresa de Manuele! Teresa tirbaħ, le, da, krittien il-ċilindru veru, brava, Teresa. Emanuele, brava. Luisa waslet ukoll. Teresa. Inti rbaħ. Ma ġiet xi ħadd ieħor qabel. Dik dawk qedkom Teresa u Kerstin qegħdin flimkien. Alright, ftemna. Xorta rbaħtu 20 euro voucher. Grazzi, ibatulna fuq 9979779, tajjeb. Tajjeb. Wissu ġobni dil. Immorru għall-aħħar mistieden il-ħabib tagħna. Zom, dan qabel imma għandna daqsxejn ta' filmat ħelu fejn badna ftit annimali differenti u tafu li l-affarijiet li jagħmlu ma' affarijiet ta' daħk ħafna u waraw daqsxejn x'inhu ma jagħmlu. Ma tajthom lil tal-ġisħin.
Dak ħanżir ta' ħanżir. Kemmu Malti. Tara li jitallem u nitallem jien, so għanajt. L-axħar mistiden għanna li kom il-lejla, sinjuri. Anton Kutajjar, inselmuk lektun, kif jint? Warrajt Daniel. Mux ħazin. Nilqawk maħna f'antivirus fil-kamra ta' sodda ta' Danu San. Aħna għadna daħlin, barra, għadna kif jena ronda. Ara, ħanajdlek naqra kif sertna fil-Antonjena. Nista' Antonjena jimporta. Darba kont qiegħed ant wieħed qed nixxi xi bozzot. U ġida għallu tini bozza għat-tigra. Għatlu anka jgħan għandi tigra d-dar għalli vera jgħan. Għatlu mela l-mara. Għalli vera għandi tigri jgħan. Għatlu mwejja bizzeda. U vera, ġima wara mort fil-fat nara il-tigri. Ġejt id-dejjaqni għaw kemm Ej, Anton, kif ġitek? Kif bdejt? Għax naħsebek titkellem ma' tigri, kif bdejt? Bħalma tafu bħalma ħafna nies l-ewwel bdejt biżwiemel u mbagħad komplejt ġibt l-annimal. Hemm qabża minn żiemel. Ġifieri inti qabbad żiemel ma' xi ħadd u ma kellek tigra, ma kif spiċċat il-biċċa? Le, l-ewwel kelli razzett armajtu biżwiemel, u mbagħad kien hemm xi ħadd qal li isma' qal li hawn tigra l-bejħ. Madonna tigra l-bejħ. Qedlu morru nixtru għajjin, dak kien fit-2013. Għallu inti mxie morru nixxuħa. U mort insomma ma kien veru xejn. Li kien hawn tigra l-beħ, u mbagħad itwebbilt. U rrid tigra. Ġili għamlu bil-cocktails jien. U rrid tigra. ċempilt ħabib tiegħi minn fejn xi tigra, qalli nista' nġiblek tnejn mill-Ingilterra. Fit-tliet ġimgħat l-estate enclosure, ma kienx enclosure kbira, fil-fatt illum m'għadix hemmhekk teżisti, x'illum għandi enclosure stajt 100 square meters. U din enclosure kienet ta' 100 square meter. Għax twebbilt tal-din Madonna tigra. U isma', u barra tigri x'għandek illum il-ġurnata? Asma, għandi ħmar bħalek. Da, ħmir vera jitalmu. Le, dal-ħmar jak jippreżenta programm għal-menu. Le, ma vera jitalmu ħafna, vera ħalwin. Le, isma, ta' min jgħid li l-ħmar huwa wieħed mill-iktar annimali intelligenti li jeżistu. Jien kelli waħda tiffanzjani, Tom, bis-serjetà kollha qed ngħidilkom. U naħseb għadha tiffanzjak bil-fors. Le, ħmara ta' vera. Għamil żmien naħdem ġo park, kelli xi 2021, u di kif kienet tarani kun l-lowes. Imma lili, biss, ġifieri. U kien jiġri la xaġor, ma nistax ngħidha, imma mbagħad ngħidlek. Meta jiġi li ġi xi ħadd hawnhekk, normalment jibda l-ħmar, u normalment jew fit-8 ta' filgħodu x'kien jasal għall-ikel jew kellha fit-3 u nofs eżatt. U nibdejn u kif jinħaq. Ikun hemm xi ħadd ngħidlu x'insar, jgħidli ta' 3 u nofs. Ngħidlu l-ostja kemm tifhem tal-ħmar. Isma', tinkwieta illi New York qed jgħidu li sabu tigra bil-korona. Fimni hawnhekk ħadna l-prekawzjonijiet kollha, Daniel, għalaqna mill-ewwel kif faqqa l-ewwel każ u Malta laqna l-bibien aħna. Il-gvern kien għadu laqas ħada d-deċiżjoni li għalaq parks u aħna laqnija mill-ewwel. Aħna konna l-ewwel nies li għalaqna l-bibien tagħna mill-ewwel. Fimti ġifieri ma stajniex li nistugraw li qegħdin aħna hawnhekk u jekk ma jnaħdux ħsiebhom aħna m'hawnx min juħsibhom. Ġifieri dik hija prekazzjoni kbira lina. Aħna qegħdin tlieta hawnhekk nieħdu ħsiebhom u ma nistgħux nimirdu. Fil-fatt laqas noħorġu barra. Fil-fatt iġibunna l-ikel inħalluh hemmhekk u mbagħad immorru għalih wara. Fimt? Jitfaw jiġi min jiġi bil-laħam jitfaw ġol freezer, jitfaw ġol freezer u mbagħad ħaniftuha 30 wara dik il-freezer. Anka l-ġwies. Jiena naħseb dan huwa stil ta' ħajja li tittejx u xek. Biex meta tkun qed trabbi. Biex inċempiltuli l-ewwel rajt nisibni barra qed niċċekkjahom hekk hux ikunux kollha sew. Ħodna dawra mija kejja ton, ħodna dawra. Għale, Daniel, għassa nħsilt. Għal darbora, meta. Bil-pagġama li għu, toħdinna xirieħ. Isma, la jarġa jiġi kollox għan normal. X'tixtieq tagħmel hekk l-iktar? Dik kulħadd jaf għax-xewqati li nagħmel 2 days open day għal dawk it-tobba l-infermiera, kull minnu assistit, dawk li jkunu l-frontlines, jġibu għom mal-familja tagħhom. Fimtu jagħmlu 2 days hawnhekk relax.
Fimt bħala ringrazzjament. Jiena u s-sant kellimni għaw Jiena naħseb li dan se jkollhom attivitajiet x'jagħmlu tobba nurses li issa jkunu missomu ma jagħmlu 3 ġimgħat 4 ġimgħat Jiena għax jiena u s-sant għadna aħna kellna show li waqfinna f'nofsu tzobtu hekk u jekk xi darba narġgħu inkompluh għadna naqbdu nededikaw serata jew tnejn u nagħtu għall-istess il daw il-ħaddiema li tant qed jagħmlu ġej tal-kulħadd tajjeb u qegħdin fil-front. Ekku. Grazzi Ton. Ton! Ciao! Sellinna t-tigri u l-juni u l-kulħadd u l-mar. Il-lejli tajjeb. Il-lejli tajjeb lilkom ħbib. Saħħa, grazzi. Għamilu tal-mar, san biex tara. Il-lejli tajjeb. Issa ngħidlek, issa offerna ngħidlek x'qed tagħmel. Anzi, min jixtieq interessa ruħu nagħmlu private video bejnietna u nispjegaħilkom l-istorja. Mela, sinjuri nirringrazzjaw lill-sponsors illum iddawwarna ftit imma l-aħħar darba li ħandu 5 minuti tajb. Mela, sinjuri nfakrukom illi mhux fid-9 imma fis-7 biex tarawna live imma mbagħad xorta jkun qiegħed hemmhekk il-filmat u tarawh fiex ħin tridu intom ukoll. Tajjeb, grazzi lill-sponsors lill-Metres Collection tas-sodot li jitilgħu jinżlu s-saqqijiet vera komdi. Grazzi wkoll it-Top Socks tal-kalzetti Halloween illi taħt Lili u l-Sander. Grazzi lil JB Stores tal-li żejninna wkoll is-set. Grazzi lil Enemet, grazzi lil Go, grazzi lil Benna, grazzi ħafna kbira lil Visit Malta wkoll. Grazzi MT, grazzi lil Red Orange, il-ħbibna ta' Red Orange. Ta' kollox naħseb. U ħanalqu bil-Uomo Tigre. Ċarikom! Għada xinu suġġett għada. Kelmu fuq l-eroj li qed isalvawna minn dik is-sitwazzjoni. Iwa, jekk intom nurses, jekk intom tobba, jekk intom għada nsertajtu forsi dik il-waqfa żgħira għamlu kuntatt magħna, nieħdu gost nitkellmu magħkom. Għandna lil Gianluca Bezzina lil nies oħra insomma nurses. Minu barra u minu ġewwa. Ġewwa!